relax, fun, paċi, ferħ f'qalbi. Grazzi ħafna tal-lum. Veru ħadna gost kollha kemm aħna. Kienet esperjenza li mhu se ninsew qatt. Lili laqtitli qalbi ta' veru. X'taħseb li ipprova nara le mhux dik. Dawn il-kummenti u ħafna oħrajn waslu għandna l-għalliema bil-fom jew bil-kidba minant l-istudenti tal-11 sena wara nofstanar f'kunvent għand il-Patrijiet Kapuċċini tal-Kalkara. Bħal da żmien fil-ħafna ġen li jgħixu fih iż-żgħażagħ, ftit ħin ta' skiet u ġabra jaf jinżel qasel. Nażżarda ngħid kapaċi jkun bħal tazza friska f'ġurnata ta' sħana kbira. Dan hu seminar ta' spiritwalità fejn iż-żgħażagħ tagħna iħarsu madwarhom u fil-ġmil tan-natura bil-ħsejjes tat-pespis tal-asafar u feliqi bil-frott fis-siġar jinżlu fil-font tal-qalb tagħhom u hemm jiskopru lilhom infushom. Dan il-mument jaf ikun il-bidu ta' paġna ġdida għal dawk li ħossuhom mitluqa, imtaqla, imwarba, minsija. U wara li għaddi jiġri il-ħin u tkun ħallejt il-bini tal-kunvent warajk, għandu mnejn tħoss enerġija ġdida u tirrealizza li inti maħbub, prezzjuż, uniku. Għax Alla ikun ħabbat fuq il-bib tal-qalb tiegħek u inti tkun iddeċidejt li tiftaħ qalbek beraħ għalih.